Pazjenti li għadhom kif irċivew dijanjosi ta' kanċer bdew jirċievu t-tilqima għal kontra l-COVID-19 qabel jibdew it-trattament ta' kimoterapija jew raġġi. Dan spjegah iċ-Chairman taċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serentni Mamo, Dr. Nick Refalo f'intervista ma' One News. Huwa stqarr li t-tilqima ser tingħata qabel dawn jibdew jirċievu trattament hekk kif is-sistema immunitarja ta' dawn il-pazjenti tkun għadha mhux mittiefsa u għaldaqstant il-vaċċin ikun effettiv. Daw it-trattamenti jistgħu jaffettwaw is-sistema immunitarja tagħhom. Allura ma jkollhomx biex jiġġieldu effettivament kontra infezzjonijiet. Ara jekk daw in-nies waqt li qed jieħdu l-kimo jieħdu wkoll il-COVID jistgħu jkollhom reperkussjonijiet serji ħafna. Allura idealment daw in-nies kollha jieħdu t-tilqima biex għal-inqas ikollhom forma ta' protezzjoni. Ir-raġuni li nibdew li għażilna li nibdew bil-pazjenti li għadhom ma bdewx il-kimo għax is-sistema immunitarja tagħhom tkun għadha tajba. Minkejja dan, dawk il-pazjenti li diġà bdew it-trattament tagħhom xorta waħda se jkunu qed jirċievu t-tilqima, iżda l-perjodu għalihom ser ikun kalkulat b'tali mod li t-tilqima tkun tista' tħalli l-effett mixtieq tagħha. Dawk ukoll ħajjieħdu t-tilqima, però it-timing irid ikun għax kif għadna. Meta inti tieħu l-kimo pereżempju, iċ-ċelluli bord jistgħu jitnaqsu. Allura mbagħad inti ma jkollokx reazzjoni tajba t-tilqima ma tkunx effettiva. Allura inti dawn trid tagħmel daqsxejn timing biex tara meta ħaddihom eżatti, idealment qabel cycle ieħor ta' kimo. Il-pazjenti bdew jingħataw it-tilqima mill-jum tal-erba' u jidher li kollox mexa kif kien mistenni. Sissa ma kellniex problemi. Jiena naf li ħanamlu 14 u eventwalment jiġu jiġifieri kważi 30 kuljum għax dawn ħajjeħdu t-tieni tilqima wkoll. U dak li ħanamlu hawnhekk, ma mbagħad kif għedna aħna rridu nagħtu jew noffru t-tilqima pratikament il-pazjenti kollha. Iċ-Chairman taċ-Ċentru tal-Onkoloġija kellu messaġġ wieħed xiebat lill-pubbliku u b'mod speċjali lil dawk l-aktar vulnerabbli fostna li forsi għadhom kemm xejn xettiċi fuq it-tilqima. Kieku nibża iktar mill-virus milli mit-tilqima għax il-virus speċjalment jekk inti m'għandekx biex tiġġielidlu għax tkun ħadd il-kura, naħseb huwa ħafna iktar ta' biża' mit-tilqima. Dr. Refalo temm jgħidilna li bħalissa hemm sens ta' entużjażmu qalb il-pazjenti li qegħdin f'battalja mal-kanċer sabiex jieħdu t-tilqima.